Il-ħamis filgħaxija tpoġġiet f'posta struttura oħra tal-ħadid, it-tielet waħda minn 6 li se jiffurmaw il-flyover li mistennija titlesta sal-aħħar tas-sena bħala parti mill-proġett kruċjali tal-Imsida Creek. Din l-istruttura tiżen 46 tunnellata u għandha tul ta' 26 metru, b'wisa ta' 7.5 metri. Żaru l-lan tax-xogħol il-Ministru tat-Trasport u l-Infrastruttura, Chris Bonnet, flimkien ma' Steven Lull, kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, li qed wettaq il-proġett. Hawnhekk, Lull spjega l-andament tax-xogħlijiet bħalissa. Illum poġġejna propju rampa oħra li ħatkun qiegħda tifforma il-flyover. Apparti minn hekk għaddej xogħol b'saħħtu ħafna wkoll fuq il-parti tax-xatt ta' dan is-sit. Numru ta' siti differenti illi flimkien jaqdu il-proġett. Ħankomplu sejrin hekk sabiex naraw il nagħtu lil pajjiżna proġett ta' kwalità u fil-ħin. Il-Ministru Bonnet qal li dan il-proġett fl-Imsida se jibqa' għaddej bl-andament tajjeb li mixi bih bħalissa. Dan huwa proġett illi huwa kollu magħmul ġewwa Malta, jiġifieri kull ħaġa li qegħdin taraw isir, il-konkos, il-ħadid, kull struttura li qegħdin taraw magħmula hawn Malta minn kumpanija Maltin. U dik turina kemm il-Malti huwa ħabriki, kemm il-Malti huwa bravu f'xogħlijiet li huma komplikati bħalma huwa dan. Il-proġett tal-Imsida Creek hu maħsub biex jittejjeb b'mod sinifikanti l-influss tat-traffiku u s-sigurtà waqt li jsaħħaħ il-konnettività għal eluf ta' persuni li jivvjaġġaw kuljum minn din iż-żona tal-pajjiż.